Aħna nisimgħukom, nifhmukom u għalhekk se nkomplu naħdmu biex ikolkom ħajja aħjar. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività soċjali fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, fejn kompla joħroġ l-apprezzament tan-nies lejn il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista matul dawn l-aħħar snin. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jistqar li dawk li attendew spjegawlu l-inkwiet tagħhom ta' uliedhom u tal-familja tagħhom, b'mod speċjali fejn tidħol l-għoli tal-ħajja u l-fatt li anke n-neputijiet tagħhom lanqas qed ilaħqu sabiex irabbu il-familji tagħhom. Huwa spjega wkoll illi huwa proprju għal din ir-raġuni illi l-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni bi proposti biex itaffi l-pis tal-għoli tal-ħajja minn fuq il-familji Maltin u Għawċin. Proposti li l-Gvern Laburista qed jibqa' jopponi. Intant huwa spjega wkoll illi bosta huma nkwetati dwar il-liġi l-ġdida li se tkun qed tnaqqar id-drittijiet taċ-ċittadini, il-liġi tal-inkjesti maġisterjali. B'bosta jinsabu nkwetati dwar aktar aspetti illi l-Gvern se jkun qed inaqqar mid-drittijiet taċ-ċittadini. Fejn anka spjega illi l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li dejjem se jibqa' jimbotta il-paċi u għalhekk se jibqa' jiddefendi lil popli li huma vittma ta' gwerra. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li esprima l-ingrazzjament lil daw kollha illi kienu u huma ta' appoġġ għall-Partit Nazzjonalista. B'turija ċara ta' dan tkun il-protesta li saret il-ħadd illi għadda fejn il-poplu ħareġ u semma leħnu mal-Partit Nazzjonalista. Intant huwa appella wkoll sabiex nhar il-ħadd illi ġej il-poplu jkun ta' sosten għall Partit Nazzjonalista u jingħaqad magħhom fil-maratona ġbir ta' fondi li se tkun qed issir fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Talpjetà.